Jiena Glenn Falzon, dan huwa l-programm Ras Imbras u llum miegħi Ras Imbras Kane Said li huwa il-manager tal-komunikazzjoni fil-Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli. Kane, insellimlek. Insellimlek Glenn u grazzi tal-istadin. Mela, Kane, Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli. Mela jista' jkollok lob responsabbli? Iva, bħal kull attività li l-bniedem jatwa f'ħajtu, iva, hemm attività tal-lob tal-azzard li iva tista' tkun responsabbli. Il-Fondazzjoni hija fera tal-Awtorità Maltija għall-Lob, Malta Gaming Authority, fejn l-Awtorità il-tir u l-għanijiet tagħha huma li l-ewwel ħaġa tissalvagwardja lill-ġukatur fejn inti għandek il-player protection side. U mbagħad għandek li tara li l-operatur tal-lob ikun konformi b'obbligi tal-liċenzja. Hemmhekk għandek il-compliance. Il-Fondazzjoni x'tagħmel differenti? Il-Fondazzjoni Lob Responsabbli tidħol fejn l-ivvizzjat. L-ewwel għan tal-Fondazzjoni hu li by the way, issa qegħdin fl-10 sena tal-operat tagħna għaliex ġiet tnediet lura fl-2014 fejn kien hemm qbil fil-miż-żewġ naħat tal-Kamra dak iż-żmien il-settur l-industrija tal-lob kienet għadha fit-twelid tagħha biex ngħidu hekk u hemmhekk il-Gvern kien ħass li jisma' jrid ikun hemm fondazzjoni fejn is-saħħaħ l-għarfien fejn jirrigwardja responsabilità fil-lob. Jiġifieri, responsabilità, x'inhi il-famuż responsabilità għandek il-kontroll tal-ħin u l-kontroll tal-flus. Barra mill-għarfien fis-sfond edukattiv għandek il-support għall-alternattivi fis-soċjetà għal l-eċċessività tal-lob tal-azzard illum il-ġurnata rrid insemmi wkoll l-eċċessività fil-lob virtwali. Għandek barra mis-support individwali għandek is-support vis-à-vis l-ivvizzjat. Aħna l-Fondazzjoni nħadmu l-linja support nazzjonali 1777, għandna iċ-chatline ukoll għandna bdejnihom issa milux għandna sessjonijiet one-to-one li qed naraw attività tendenza tajba ħafna u noffru wkoll il-possibilità li l-individwi li jkun għaddej mill-vizzju jgħaddem il-proċeduri ta' esklużjoni. Issa, biex nikwotalek riċerka reċenti, ir-riċerka tal-ESPA 2024 uriet li l-lob tal-azzard fost l-adolescenti hija jiżdied u saħansitra il-bniet qegħdin ikunu iktar involuti mis-subien, speċjalment fil-gaming. X'każijiet on the ground tiltaqgħu magħhom intom? Iva, l-ewwel ħaġa rridu nagħmlu distinzjoni li llum il-ġurnata ikun hemm daqsxejn taħlit fit-terminoloġiji. Għandek gaming li huwa il-lob diġitali, il-lob virtwali, il-console gaming biex niftehmu u għandek il-gambling li huwa l-lob tal-azzard. Issa iva skont l-aħħar statistika li ħarġet għas-sena li għaddiet fost studenti ta' 15 u 16 sena fl-Ewropa kollha, iva ħareġ li l-predominanza vis-à-vis il-lob tal-azzard u l-lob diġitali żdiedet speċjalment fost it-tfajliet. Ġifieri, il-lob diġitali virtwali ma nistgħux nibqgħu nassoċjawh mas-sess maskili. Kif kien qabel? Eżatt, proset. Ġifieri llum għandek ammont ta' tfajliet ta' età tenera li iva qegħdin jattwaw din il-prattika. Aħna rridu noqogħdu attenti li nerġa' nirrepeti li l-istudenti li tfal tagħna jipprattikaw din l-attività b'responsabilità. Ġifieri, hemm ħin għal kollox Glenn. Ġifieri inti titqassam bejn il-ħin tal-iskola, bejn il-ħin għall-attività fiżika, bejn il-ħin għall-ħajja soċjali tiegħek, u mbagħad ikun hemm il-ħin għall-prattika ta' din l-attività diġitali li wara kollox it-tfal tagħna qegħdin jitrabbew jitwieldu fiha. Ġifieri huma qegħdin jgħixu dik ir-realtà. Aħna bħala ġenituri anzjani, stakeholders, irridu nifhmu dik id-dinja, nifhmu t-terminoloġiji li qegħdin jingħaddu f'dik id-dinja ħalli kemm jista' jkun nkunu ta' edukazzjoni għat-tfal tagħna. Nisforzawhom kemm jista' jkun isibu bilanċ
U tri, gawdu l-pożittiv għaliex Glenn għax illum il-pożittiv jeżisti wkoll. Iva, fil-lob tal-azzart jeżisti wkoll fil-lob virtwali. Hemm min jgħidlek kejn illi il-gambling issa illi f'Malta rajt nafu li l-MGA l-awtorità li tirregola Sew. il-gambling u fil-kasinos u x'naf jien, hemm min jgħidlek dan huwa settur li vera jħalli flus l-ekonomija Maltija ma huwa settur immorali li qed jikkawża lin-nies li faċilment jaqgħu fil-vizzju. L-issib anzjani li jonfqulek il-pensjoni fuq l-luttu pereżempju. Ġifieri din hija realtà Ekku. li hemm barra teżisti wkoll. Ekku. Hemm nies li huma responsabbli vera, hemm nies li ma mhumiex kapaċi jikkontrollaw. Ekku. Ġifieri x'għandna nagħmlu biex bħala pajjiż li nippromovu l-gaming jew il-gambling ma taħsibx li qed niżvijaw daqsxejn? Ara, it-tentazzjonijiet qegħdin hemmhekk. Illum il-ġurnata tara sempliċi attività sportiva fuq it-televiżjoni, tinġar mal-kurrent tar-reklamar, normalment nistgħu nsejħulu eċċessiv li jkun hemm biex iħajjar il-persuna biex jilgħab il-lob tal-azzard. Jiena naħseb inkunu daqsxejn eċċessivi jekk ngħidu li jisma' il-lob tal-azzard għandu jinqata'. Għaliex? Għax jekk taqta' l-lob tal-azzard inti jiżżid il-lob tal-azzard ejja ngħidulu klandestin illegali. Allura jiena naħseb il-soluzzjoni tkun edukazzjoni. Edukazzjoni f'liema sens. Illum il-ġurnata fl-iskejjel ta' tfal tagħna ma nitgħallmux. Nieħu minni jiena qatt ma tallimt kif inkun bilanċjat f'ħajti, kif nimmaneġġja flusi sew f'ħajti. Allura jiena naħseb li rridu ninżlu fil-bażi tal-istudenti ta' tfal tagħna, ġifieri noqtu l-edukazzjoni primarja. Imbagħad minn hemmhekk ninkoraġġixxu b'alternattivi. It-teknoloġija tajba għandek il-pożittiv u għandek il-negattiv tagħha. Jiġifieri kemm jista' jkun ma naqgħux fl-użu eċċessiv tagħha. Jiena naħseb iva, it-tentazzjonijiet qegħdin hemmhekk. F'dinja diġitali. Imma nerġa' ngħid, it's not all doom and gloom. Hemm barra hemm ħafna nies li jilagħbu lob tal-azzard imma kapaċi jikkontrollaw. Imma kif qed tajjeb ħafna inti ikun hemm dawk il-persuni li sfortunatament jew għax ikunu għaddejjin minn mument ħażin f'ħajjithom inkella għax il-kilba għal dik il-famuża rebħa tal-libhom tal-jenhom jibdew jgħixu f'ħolma. Iva, għal dawk il-persuni għandu jkun hemm is-sapport u għalhekk hemm il-fondazzjoni. Mela, ħanpoġġiha fuqi. Jiena għandi l-vizzju tal-lob eċċessiv u ġejt għandkom biex tgħinuni. X'tagħmlu? Iva, normalment nirċievu dik il-famuża telefonata fuq l-linja support nazzjonali nerġa' nirrepeti 1777 ikun hemm l-aġenti tagħna iwieġbu jisimgħu il-karba tajjeb li ngħid li min iċemplinna mhux biss ikun għaddej mill-qarsa finanzjarja, mill-karba tal-vizzju, imma iċemplulna wkoll persuni tal-madwar għaliex tajjeb li ngħid anke l-persuni tal-madwar ikollhom bżonn is-support, imma nirċievu wkoll telefonati ta' aktar informazzjoni. Jiena nilab ammont jew nattendi għall-ammont ta' sigħat fix-xahar il-każino jew inkella lob diġitali online. X'għandi nagħmel? Nista' ninqabad fil-vizzju, ma nistax ninqabad Kemm tirċievu fil-vizzju. telefonati bejn wieħed u ieħor? Ma nistax ngħidlek fil-ġimgħa li nista' ngħidlek li r-rata fis-sena tibqa' l-istess. Jiġifieri jekk nieħdu fuq bażi nazzjonali ir-rata ta' persuni li jinqarsu u jilagħbu bi flus, jirriskjaw flushom dejjem ngħidha hija mal-meta Ewropea, mal-average Ewropew. B'daqshekk ma nistax ngħidlek li m'għandux ikun hemm is-support. Jiena dejjem ngħid l-istess ħaġa li anke jekk ikun hemm telefonata waħda, l-istat għandu d-dover li jirrispondiha u jagħti s-support. Ġejt għandkom jiena, l-aġenti kellimni. Iva, X'nagħmel? ċemplunna fuq wieħed 777 aħna inresqu l-għażliet, pereżempju għandek bżonn sessjonijiet one-to-one, nistgħu noffrulkom għandna l-ħaddiema soċjali interni jaħdmu magħna. Inkella inti tixtieq teskludi lilek innifsek minn każino, skwinet tal-lob, swali Jimlew xi tal-tomla. formula l-edi. Jew inkella, iva, jimlew il-formula. Jiġu għandkom. Jiġu għandna f'konfidenzjali assoluta, jimlew il-formula u hemmhekk tidħol fis-sistema tal-Awtorità Maltija l-lob. Taffajt li kemm imlewa?
Ma nistax ngħidlek ħareġ ir-rapport annwali tal-Awtorità Maltija l-logħba x'inti mbagħad in a central database. Ġifieri kollox jidħol fiċ-ċentru. Imma n-numri qegħdin fuq il-rapport annwali. Iva, jiġu fuqna u nista' ngħid li llum il-ġurnata nistgħu wkoll noffru permezz ta' ftehim ma' entitajiet terzi mhux f'Malta nistgħu wkoll nipprovdu dawk li nsejħulhom software broker li tista' tiġi installata fuq l-apparat diġitali tiegħek u hemmhekk inti tiġi mċaħħad minn ċertu informazzjoni relatata. Ġifieri għandkom sistema fejn fil-kompjuter tad-dar tiegħi personali. Tiġi tinstallaw. Tniżżel l-app fuq il-kompjuter, laptop, mobile u inti tiġi mċaħħad minn ċertu emails ta' merchandise biex iħajruk tilab jew inkella minn ċertu siti ta' operaturi tal-lob. Issa, l-aħħar mistoqsija. Hemm terminu il-lob patoloġiku eċċessiv. Xi tfisser li? Iva, dejjem nirrispondi din il-mistoqsija bl-istess mod. Persuna torqod bit-tama li toħlom li rebħet dik il-famuża rebħa, tqum filgħodu u flok tieħu l-kolazzjon ta' filgħodu tilab mill-ewwel. Inti għandek persuni li l-ewwel ħaġa ta' importanza f'ħajjithom mhumiex it-tfal, mhumiex il-familja, mhumiex il-prestazzjoni akkademika jew prestazzjoni fuq ix-xogħol, imma hija dik il-ħolma ta' dik il-famuża rebħa. Mhux rebħa li tbiddillek ħajtek, imma rebħa li tġiblek lura dak kollu li tlift ukoll. Jiġifieri inti għandek persuni fejn minn A sa Z ħajjithom iddur mal-lob. U hemmhekk sfortunatament fejn is-sapport huwa davut aktar minn qatt qabel. Min għandu xi għajnuna jew iħoss li huwa mirkub mill-vizzju tal-lob tal-azzart, importanti li jċempel allura lill-Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli fuq in-numru 1777. Dak kien Kane Said, manager fil-komunikazzjoni tal-Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli, jiena Glenn Falzon. Nisemilkom.